Illum il-Knisja tagħmel it-tifkir ta' San Ġwan tas-Salib, saċerdotu duttur tal-Knisja. Meta kien għadu żagħżugħ u għar li kien jipprova jakkwista diversi snajja bla ma rnexxa f'ebda waħda, Ġwanni daħal fil-ħajja reliġjuża tal-Karmelitani. Dan batuh jistudja fl-Università famuża ta' Salamanca fejn inċidentalment iltaqa' ma' Santa Teresa ta' Ġesu minn Avila. San Ġwan tas-Salib kien jgħaddi l-ħin ukoll fil-qadi tal-ordni u fil-kitbiet spiritwali. Kellu ħafna viżjonijiet ta' Kristu msallab. L-emarġinazzjoni u ż-żebliħ minn ħudu l-patrijiet ma qatgħu xejn. Imma hu offred batijiet tiegħu għall-imħabba tal-persekuturi li hu kien isejħilhom il-benefatturi tiegħu. San Ġwan tas-Salib temm il-Via Crucis tiegħu faqda perfetta ma' mħabba ma' Kristu msallab. Miet il-istin il-kelmiet fidejk mulej innerħi ruħi. Ejjew nitalmu minn San Ġwan tas-Salib, inċaħdu lilna nfusna biex naqdu ma' Ġesu msallab u ħalli meta niltaqgħu miegħu wiċċ in wiċċ ingawdu s-sebħ tiegħu.